L-istaġun tas-sajf 2020 kien wieħed pożittiv ħafna l-Għawdex, kif minkejja s-sitwazzjoni tal-pandemija eluf ta' Maltin u anke turisti għażlu jaqbdu l-vapur tal-Gozo Channel u jqattaw il-ħin ta' mistrieħ fil-gżira ta' Tlitoljiet. Infatti fl-aħħar sigħat tas-sajf jum l-Indipendenza, il-kumpanija Gozo Channel rat l-akbar rekord ta' karozzi li qasmu mill-port tal-Imġar lejn iċ-Ċirkewwa fuq l-erba' vapuri tagħha f'jum wieħed bin-numru jkun ta' 5100 vettura. ċifri oħra li kiseb One News juru wkoll li bejn it-18 u l-21 ta' Settembru li għadda fi 380 vjaġġ qasmu 26,891 karozza bejn iż-żewġ portijiet. Min-naħa l-oħra ċifri juru wkoll li f'dawn l-erba' ijiem qasmu 69,517 il-persuna. F'kumment ma' dan l-istazzjon il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri laqa l-fatt li ħafna Maltin għażlu li jqattew aktar mill-lejl wieħed f'Għawdex anke f'dan l-aħħar tmiem il-ġimgħa estis. Għal-Għawdex kien sajf tajjeb ħafna b'mod partikolari minn naħa tat-turiżmu intern fejn rajna flus tajjeb konsistenti ta' Maltin tul is-sajf kollu mhux biss fil-weekends iżda anke fost il-ġimgħa. Il-Ministru għall-Għawdex semma l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li jen anke biex iddur ir-rota ekonomika fil-gżira ta' Tlitoljiet. Dan kollu wkoll seta' jsir minħabba l-fatt li l-Gvern ħazzjoni kemm permezz tal-vouchers kif ukoll kif Lulju bdejna din it-trend anke permezz ta' roħs fin-nol tal-vapur propju fost il-ġimgħa u dan sabiex ninċentivaw lil Maltin li mhux jiġu biss fil-weekends iżda jekk jista' jkun ukoll ikollhom vaganza etwal li tulsa fost il-ġimgħa u propju mbagħad ikun jistgħu jibbenefikaw ukoll mir-roħs tan-null. Influss ta' Maltin li qasmu l-fliegu deru ukoll fiż-żewġ festi pubbliċi li għaddew. F'Santa Marija l-sen oħra Għawdex kien mimli daqs bajta bil-Maltin u t-turisti filwaqt li fil-jiem tal-Vitorja qasmu l-fliegu kważi 31,000 vettura.